Bla dubju kif ġie spjegat lielna il-qabda tal-bieraħ kienet possibbli grazzi għat-tamir elettroniku li d-dwana għandha. Il-mod ta' kif id-droga kienet moħbija kien juri bl-aktar mod ċar illi kien hemm impenn minn ipprova jitraffika droga il għaliex din kienet moħbija verament b'mod sew u b'mod li iqarraq dak li jkun. Li kieku ma kienx għat-taħriġ tal-ħaddiema ta' dwana u għar-reqqa fil-mod ta' kif wieħed jifli kieku din il-qabda ma kienitx issir. U għalhekk kif kienet jispjega d-Direttur Ġenerali naħseb li għandna nkomplu anke min-naħa tagħna bħala Ministeru ninvestu kemm fil-ħiliet tal-ħaddiema kif ukoll fl-infrastruttura elettronika ta' dwana sabiex nassiguraw aktar suċċess fil-ġejjieni. Ir-rotta tkun ir-rotta ġifieri li u x'linji jużaw jekk tintużax Malta jew le, ikun determinat skont il-pajjiż tad-destinazzjoni fejn tkun sejra. Ġifieri jekk il-destinazzjoni tkun għal pajjiżi fin-nord illi hemm mezzi alternattivi li wieħed jista' juża, ovvjament il-mezzi jista' jkunu diversi, inkluż Malta ma tista' ma tkunx Malta. Il-destinazzjoni tal-bieraħ kienet il-Libja. Illi r-rotta il-shipping line illi ġarret il-container hija l-uniku shipping line li taħdem din ir-rotta tramite Malta. U kien għalhekk li ovvjament inqabdet. Kien hemm mumenti li kienu shipping lines oħrajn li kienu jużaw Malta u llum m'għadhomx jużawha. U konna naqbdu konsistentament is-sena l-oħra numru ta' containers, 16 b'kollox. Din hija l-ewwel darba li qbadna f'din ir-rotta partikolari. L-oħrajn, inti semmejt il-baxxiru l-oħrajn. X'rajt x'trend qed taraw tan-negozjat? Ifhem. It-trend jinbidel minn divers, hemm ħafna varjazzjonijiet. Jiġifieri il-rata ta' suċċess ta' pajjiż fil-qbid tista' tkun ta' deterrent biex dik ir-rotta mbagħad tinbidel. Kif ġara jew seta' ġara m'iniex ċert, sena l-oħra minn rotta oħra. Li wara li konsistentement kellna rati ta' suċċess qawwija u Malta ma baqgħetx tintuża dik ir-rotta.